Ir-retail huwa importanti, alright? Huwa ħafna importanti. Imma wis aktar importanti l-idea tal-e-commerce. Kemm huwa importanti li min huwa imprenditur għandu ħanut u hekk ħares li jagħti s-servizz il-barra minn ġol ħanut tiegħu. Irid ikollok ħanut virtwali wkoll. U ta' faċilment minn il-Covid ġabitna nerġa' nsemmu l-Covid, il-Covid ġabitna ma' realtajiet ta' pereżempju qiegħed id-dar inti u flok tmur ir-restorant. Right? Tortna li kell tiegħek u jġibulek wara l-bieb. Qed tifhem? Xi dan huma sitwazzjonijiet illi min kien imprenditur, min kien sidin ta' ristoranti li rnexxielu jaqleb għal din it-tip ta' sistema baqa' għaddej, baqa' miexi. Allora kemm huwa importanti li nibqgħu nsusu lejn dawn l-innovazzjonijiet, dawn l-ideat, il-proġetti innovattivi u ninvestu. Nemmen li l-gvern bħalissa kemm bin-naħa tal-Malta Enterprise impenjat illi dejjem jagħti l-impetus, jagħti l-importanza lejn dawn l-iżviluppi u jagħti s-sostenn finanzjarju u ta' expertise lil dawn in-nies biex ikomplu jimxu l qudiem u jkomplu jinnovaw u jikkreaw u joħolmu fil-way ta' kif huma jiddeliverjaw is-servizzi tagħhom.